Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela iddikjara li għalkemm huwa kontra il-kaċċa kien ukoll fost dawk li approvaw il-manifest elettorali tal-Partit Laburista qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. L-avukat Abela għamel din id-dikjarazzjoni meta kien qiegħed jieħu sehem fil-programm Għandi xi ngħid fuq Radio Malta. L-ewwel nies tagħmilha ċara. Jien il-manifest elettorali tal-Partit Laburista huwa wieħed minn dawk li approvajtu. Wieħed minn dawk illi tkellim ta' ċar u nkun tkellim dak iż-żmien ċar li l-weda tagħna kienet weda illi l-kaċċa fir-rebbija tiftaħ għal perjodu ta' ġimagħtejn li tkun ikkontrollata, iddixxiplinata. Tony Abela qal li l-aktar ħaġa li ddejqu hija li filwaqt li f'pajjiżna se jsir referendum abrogattiv, pajjiżi oħra Ewropej jibqgħu għaddejjin bil-kaċċa fir-rebbija. Meta kien qiegħed jitkellem dwar il-petizzjoni u referendum biex tinqata' l-kaċċa fir-rebbija, Abela żied jiddikjara hekk. Għadta fejn kun qiegħed favur jiena u naqbel magħha. Kieku fi Brussell, l-Unjoni Ewropea, l-istrutturi li jiddeterminaw deċiżjonijiet ikollhom is-saħħa morali u jkunu huma l-leaders f'dan il-qasam li jgħidu l-kaċċa fir-rebbija ma tistax issir imkien fl-Unjoni Ewropea. U nkun wieħed minn dawk li nappoġġja. Però li jiena Malta dejjem kull darba irid inkun il-pajjiż li dejjem qed receiving end f'kollox jien dik iddejjaqni. Id-deputat mexxej Tony Abela kompla jagħmilha ċara li din hija l-opinjoni tiegħu għax il-Partit Laburista se jħalli lil kulħadd fil-libertà li jieħu l-pożizzjoni tiegħu.